Il-Helpline wieħed seba' disa li ilha mwaqfa l dawn l-aħħar 30 sena minn dejjem kien servizz impenjattiv b'telefonati varji minn persuni ta' etajiet differenti. Al kontrarju kif jaħsbu ħafna nies fuq il-wieħed seba' disa ma jċemplux tfal biss imma jċemplu wkoll żgħażagħ, adulti u anke anzjani. Huwa servizz li jopera 24 siegħa 7 fil-ġimgħa, servizz li ma jagħlaq qatt lanqas f'dawn iż-żmien ta' festi. One News tkellem ma' Christina White li hija Service Area Leader ta' dan is-support line. Hija stqarret li f'dawn iż-żminijiet ta' festi jiżdiedu telefonati minħabba li huwa perjodu sensittiv u diversi persuni jkunu għaddejjin minn solitudni. Christina White sostniet li s-solitudni ma tinkludix biss persuni b'noqqas ta' qraba u ħbieb imma anke meta jkunu mdawrin bin-nies. Għal ħafna raġunijiet jaftik il-persuna forsi mhix tħossha li tiffitja mal-persuni ta' madwarha. Jaf forsi dik il-persuna tkun qed iġġor xi ħaġa li ta' madwar għadhom ma jafux biha, allura hi tkun qed tħoss dik iċ-ċertu distanza minn tal-familja tagħha. Jaf ukoll għalkemm tkun imdawra bil-persuni m'hemmx dik l-għaqda. Christina White stqarret li żminijiet tal-festi huwa perjodu fejn persuna li qiegħda tbati minn saħħa mentali jaf ikun iżjed perjodu diffiċli għaliha u għalhekk li dejjem għandna niċċekkjaw fuq xulxin. Insibu nies li jċemplulna biex jitkellmu magħna, biex jgħidulna kif da perjodu qed jaffettwhom, biex ikun hemm xi ħadd min jista' jismagħhom. U anke jisublajnuna mbagħad tal-operator, forsi l-persuna tista' titħalla, tista' tiġi mejnuna biex tħossha naqra iktar kalma.